L-applikazzjoni kontroversjali ta' villa fiż-żona ta' Muxi issa definitivament ġiet imwaqfa u m'hemmx possibilità ta' appell għaliex iż-żmien skada. Dan ħareġ wara seduta li saret din il-ġimgħa quddiem it-Tribunal tal-Awtorità tal-Ippjanar li fiha kien hemm preżenti wkoll membri mill-Kunsill Lokali tal-Qala u membri mill-Għaqda Din l-Art Ħelwa. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg spjega ma' One News li l-Kunsill huwa sodisfatt ferm li din l-art sa fl-aħħar hija protetta b'mod illi jixirqilha. Bħala konsillu anka bħalina personalment ninsabu ferm sodisfatti għax din iż-żona ġiet protetta. Barra minn hekk ukoll nixtiequ nuru s-sodisfazzjon tagħna li issa applikazzjonijiet bħal dan ma jistgħux isiru aktar. Peress li l-Gvern ħareġ guidelines fuq ir-rural policy li applikazzjonijiet bħal dan fuq Gorbos Ġebel jew inkella fuq skuża li xi ħadd kien joqgħod hemm żmien ilu ma jistgħux isiru aktar. Semma kif il-Kunsill u anki Din l-Art Ħelwa kienu rappreżentati mill-avukat Claire Bonello illi ppreżentat appell ta' madwar 50 paġna sabiex il-każ jingħalaq. Saret ħafna ħadma u minn hawn nixtieq nirringrazzja lil Dr. Claire Bonello għax għamlet każ metikolus u anke l-appell li għamlet kien fih il-fuq minn 50 paġna fejn semmet litteralment għaliex dan il-permess qatt ma kellu joħroġ.